Fi żmien li ġej ser tkun qed titwaqqaf l-Aġenzija għal vittmi tal-kriminalità, wegħda elettorali ta' Gvern Laburista li tpoġġi fuq quddiem id-drittijiet u saħħet dawk li kienu vittmi f'każijiet ta' kriminalità f'pajjiżna. Ħabbar dan il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt konsultazzjoni bl-isem Vuċi lill-Vittma u li fija pparteċipaw diversi għaqdiet mhux governattivi li jipprovdu servizzi ta' għajnuna lill-vittmi tal-kriminalità. Din l-Aġenzija ser tkun qed tinkludi fih dan għall-professjonisti kollha meħtieġa flimkien ma' helpline aċċessibbli għall-aħħar sabiex taqdi l-eżiġenzi ta' kulħadd. Il-Ministru Camilleri sostna wkoll kif din l-Aġenzija mhux ser tkun qed tikkompeti ma' qdiet mhux governattivi oħrajn fis-settur, iżda ser tkun qed taħdem id tfid magħhom sabiex toffri servizz aktar ċentralizzat. Is-servizzi li ser ikunu qegħdin jinġiebu taħt saqaf wieħed huma dawk tal-Victim Support Unit tal-Korp tal-Pulizija li naħseb il-koll naqblu li joffru servizz tajjeb ħafna, dak li bħalissa hemm il-Hate Crime Unit, u anka il-servizzi għal-vittma illi llum anka huma mmexxija mid-Dipartiment tal-Probation u l-Parol. Intant l-Ispettur Silvana Gafa li tmexxi t-taqsima ta' għajnuna għal-vittmi f'dan il-Korp tal-Pulizija sostniet li l-konsultazzjoni li saret ser tkun qed tassigura aħjar it-tfassil ta' din l-Aġenzija u l-ħidma tagħha fix-xhur li ġejjin. Sostniet ukoll l-importanza ta' dawn it-tip ta' aġenziji hekk kif ta' kuljum il-Pulizija jirċievu ammont kbir ta' rapporti għall-għajnuna. L-Ispettur Gafa spjegat kif il-vittmi tal-violenza domestika huma l-aktar li jfittxu l-għajnuna ma' din it-taqsima. L-aktar nies li jfittxu s-sapport tagħna huma każijiet fejn jinvolvu każijiet ta' violenza domestika. Dawk nista' ngħid li huma l-balk tax-xogħol tagħna, però mbagħad apparti minn dawk għandna anke wkoll nies vulnerabbli bħalma huma l-anzjani, bħalma huma tfal illi jkollhom bżonn sapport kontinwu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.